Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Is-sfin, il-kuluri, il-mużika, il-kostumi, il-karrijiet. Dawn kollha tradizzjonijiet li jagħmlu ċelebrazzjoni tal-karnival ta' sew speċjali u ta' briju. Imma qed inħoss li ħallejt xi ħaġa barra li mingħajrha il-karnival ma jkunx l-istess. Il-ħlewiet! Il-perlini kuluriti, il-prinjolata u anke l-kwarezima huma kollha ħlewiet tal-karnival. U kontu tafu li l-karnival jiġi ċelebrat propju qabel ir-Randan? Ir-Randan huwa żmien meta ħafna nies isumu, jiġifieri jagħmlu sagrifiċċju u ma jiklux ħlewiet. U dan iż-żmien ikompli għaddej sal-Għid il-Kbir. Zizi u sħaba, tgħidx kemm huma eċitati għall-karnival. Illum se tgħaddi l-flotta tal-karnival mir-raħal ta' Zizi. Zizi u sħaba il-koll ippreparati u libsin il-kostumi. Il-laħwa bil-kemm qed narafkom. Zizi libsa ta' buffu taċ-ċirku, Nunu liebes tal-jun, Kika libsa ta' prinċipessa, Baba libsa ta' pirata tal-baħar u Tetu liebes ta' dinożawru kbir. Tridux tippużawna waħda, ħanieħdulkom ritrattati f'kira. Kemm ġejtu sew? Kika qed tgħidilhom li tant ġew tajjeb f'dar ritratt li jmisshom iqeduh f'inkwatru u jdendluh mal-ħajt fis-salott. Kif ilestu jerħula bil-passa r-raħal. U minn kull fejn qed jgħaddu u ma' kull min qed jiltaqgħu ħadd mu jarafhom. Minn ħdejhom jgħaddi Grezzju tal-Vann u qas Grezzju mhux jarafhom anqas. Għaddejja Poli l-pustiera fuq ir-rota, tgħid tarafhom. Qas Poli ma rfithomx. Il-laħwa kemm hawn maskarati fir-raħal, kulħadd bil-kostum u bil-maskri u lil ħadd mu ma jarfu Zizi u sħaba. Fil-pront, mit-triq prinċipali tibda d-dejja d-defilé tal-karnival. Hawn ħafna karrijiet kbar maħdumin mill-karta pesta. Kemm qed jieħdu gost Zizi u sħaba jaraw il-karrijiet u jisimgħu id-daqq tal-banda. Il-prinjolata hija l-kejk tradizzjonali tal-karnival. Hija daqsxejn kejk b'forma u dera differenti milli aħna mdorrin is-soltu. Araw, isa muntanja bajda żgħira. Il-prinjolata tkun miksija bil-krema, b'xi ġews biċ-ċikolata u ma ninsewx iċ-ċirasa ħamra jew ħadra. Inti ġieli jgħid fil-kċina biex tħejju l-prinjolata? Jew tippreferi aktar tikola, ha? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu